Settembri. Ma kull-ħodu għata fil-ħodu ek kif jien niftaħ għajnejja kemm fis-saħħa u kemm fil-mart dejjem hemm insibek dejja u għalhekk inti r-raġuni ta' tbissima ta' fuq fommi ma nixbaqat insejjaħlek inħobbok għażiża kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel insibek ma' ġembi f'kull xkil forsi diffiċli nsib il-kliem jien bitfajti qalbi għal dejjem tfur bitkliem kun naf li inti dawn ta' kull żmien nixtieq li ta' dan ikollok jien għax xi kultant illura nżomm bek għalkemm tgħin insellem lek għażiża kull ċans li inti kollok tisimek faħarni mal-nies għax dejjem furija bija turini imħabba blaqis inta lek ġojjel prezzjuż li nozblak partiġerita għax ma intrabbejtni napprezza l-akbar umiltà kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel insibek ma' ġembi f'kull xkil forsi diffiċli nsib il-kliem jien bitfajti qalbi għal dejjem tfur bitkliem kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel nixtieq li ta' dan ikollok jien għax xi kultant illura nżomm bek għalkemm tgħin insellem lek għażiża nitolbok ma titlaqni qatt naf li bħalek ma nsib lil ħadd miegħek naqsam kull sentiment u qalbi niftaħ verament kun naf li inti dawn ta' kull ġmiel nixtieq li ta' dan ikollok jien xi kultant illura nżomm bek għalkemm tgħin insellem lek għażiża għażiża Grazzi. Proset hemmhekk lil Luana għandna vuċi